Tifel ta' 14-il sena mill-imsida li jismu ma jistax jixxandar bordni mill-qorti minħabba li huwa minorenni ingħata l-libertà proviżorja wara li tressaq quddiem il-Maġistrat Monika Vella akkużati li ħebb għal tnejn min-nies b'sikkina f'temp ta' ġimgħa. It-tifel li qed jiġħad l-akkużi miġuba kontrih u ddeskriva l-arġir tiegħu bħala wieħed sabiex jiddefendi ruħu kien arrestat fis-27 ta' Lulju wara li l-pulizija sabet żagħżugħ Ingliż bi ġrieħi serji fadira demm fi triq Lokerf ta' Sliema. Dan wara li l-vittma residenti l-Mosta kien aggredit permezz ta' daqqiet ta' sikkina f'appartament. Kemm l-Ingliż kif ukoll l-akkużat kellhom jittieħdu l-isptar mater dejja l-aktar kura. Bil-pulizija jistabbilixxu li t-tifel ta' 14-il sena kellu xi ġrieħi li ġarrabhom wara li qala xeba'. Fil-qorti nstema kif it-tifel kien involut f'inċident ieħor aktar kmieni matul il-ġimgħa f'residenza fil-Pjeta fejn żagħżugħ ta' 24 sena indarab permezz ta' daqqiet ta' sikkina. F'dan il-każ, il-pulizija spjegati li kien iż-żagħżugħ ta' 14-il sena stess illi irrapporta l-inċident bil-vittma jagħti xhieda kontrastanti għal dak illi irrapporta l-akkużat. Filwaqt li l-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Jessica Bezzina u Rodri Kattard appellaw kontra li jingħata l-ħelsien mill-arrest minħabba l-akkużi serji li t-tifel itħabbat wiċċu magħhom. Madankollu ġie spjegat illi minħabba illi għadu taħt l-età is-severità tas-sentenza tonqoslu. Għaldaqstant, l-akkużat ingħata l-libertà proviżorja fuq depożitu ta' €500 u garanzija personali ta' €3,500 kif ukoll twissija sabiex ma javviċinax lill allegati vittmi kif qatt iridu jixhdu.